Twieldet fid-29 ta' Ottubru 1947 ġewwa Chicago, eżattament fil-lokalità ta' Park Bridge, Illinois. Isimha propja Hillary Diane Rodham Clinton. Għandha 69 sena, miż-żewġa lil Bill Clinton, ex-President Amerikan bejn l-1993 sal-2001. Għandhom tifla waħda Chelsea u għamlet Anna. Studjat fil-kulleġġ ta' Wellesley u ħadet id-dottorat mill-Iskola tal-Liġi ta' Yale. Wara li serviet bħala konsulenta fil-qasam legali fi ħdan il-Kungress, Hillary marret tgħix f'Arkansas u hemmhekk iżżewġet lil Bill Clinton. Kienet waħda mill-fundaturi ta' Avukati f'Arkansas għat-tfal u l-familji u kienet l-ewwel mara li bdiet tmexxi l-Korporazzjoni għas-Servizzi Legali u l-ewwel mara li kienet parti mit-tmexxija tad-ditta legali Rose. Bħala First Lady ta' Arkansas xogħla wassal għal-riforma fl-iskejjel pubbliċi. Bħala First Lady tal-Istati Uniti kienet influenti biex tidħol fis-seħħ ir-riforma li kienet iressaq żewġa fil-qasam tas-saħħa. Meta semmi lil Clintons ma tistax ma semmix l-iskandlu Lewinsky. Monica Lewinsky kienet allegat li kellha relazzjoni ma' Bill Clinton. Każ li sewa kemm xa flus ġmiela lil familja Clinton biex setgħu iħallsu l-avukati. Minkejja li weġġa xi ftit il-but, il-familja Clinton irnexxielha tiġġieled dan il-każ. Fis-sena 2000 kienet l-ewwel mara eletta bħala senatur minn New York. Clinton kienet ivvutat favur il-gwerra fl-Afganistan, favur ir-riżoluzzjoni dwar l-Iraq, vot li wara wrid dispjaċira lih, u kienet favur l-intervent militari tal-Istati Uniti fil-Libja. Mill-2009 sal-2013 serviet bħala segretarju tal-Istat. Wara li temmet din il-kariga, għall-ewwel darba Clinton saret ċittadin privat u flimkien ma' żewġa waqfet il-Clinton Foundation li taħdem biex tgħin tfal jidħlu fl-edukazzjoni minn ta' żgħira. Issa qed tikkontesta l-kariga tal-President tal-Istati Uniti f'isem id-Demokratiċi.